L-Old Motors Club għandu drawa li jorganizza attivitajiet bil-għan li jinġabru flus għall-karità. Din id-darba tella din il-wirja ta' karozzi antiki biex jgħin il-Caritas. Aħna naraw il-sodisfazzjon kbira lina illi permezz tal-karozzi tagħna aħna nkunu nistgħu nservu taġid għal ħadd ieħor. Id-dilettanti tal-Old Motors Club għandhom b'kollox mal-1000 karozza antika. Waħda mill-karozzi esebiti fl-attività għadha kif waslet Malta mill-Ingilterra. Ġew Sammut fisem il-Caritas tkellem dwar il-kollaborazzjoni mal-Old Motors Club biex tittella din il-wirja. Aħna ħadna kost li kooperajna llum mal-Old Motors Club biex nagħmlu din il-wirja u biha permezz ta' daw il-karozzi sbieħ u antiki stajna wkoll intellaw ftit fondi għal servizzi tal-Caritas li aħna nagħtu b'xejn għal nies li jkunu fid-diffikultà. Minkejja li t-temp ma tantx hemm, l-organizzaturi jgħidu li huma sodisfatti bil-parteċipazzjoni tal-pubbliku.